Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Alpo Barista, great for coffee, good for you. Point. Life flows on. Omna Malta u diġa edin sqallija. Illum ħanħodkom mawra miegħi f'raħal kostali maħbub ħafna mill-Maltin. Ħanduru dawra sew ma dan ir-raħal u naraw l-iktar postijiet sinonimi ma' din iż-żona kostali. Nirrakkuntalkom ukoll xi ġrajiet li għex dan ir-raħal tas-sajjieda tul l-istorja. Illum ħammorru Portopalo di Capopassero. Mill-Porta Pozzallo se naqbad it-triq tiegħi lejn Portopalo di Capopassero. F'inqas minn siegħa sewqan se nasal f'raħal b'seħer rustiku li amalgama mal-baħar. F'Portopalo di Capopassero qed nimmira li ngawdi bajjiet tranquilli u nesplora il-fanal emblematiku. Dan ir-raħal joffri esperjenza tradizzjonali tas-sajt, siti pittoreski mimlijin storja u żbuħija naturali. Portopalo di Capopassero hija żona kostali fil-Muniċipat ta' Pacchino, fil-Provinċja ta' Sirakuża. Hawnhekk ġejt biex ingawdi it-tranquillità. Hawnhekk ma tgawdix biss ikel tajjeb u baħar sabiħ, però wkoll tgawdi storja rikka. Fil-waqt li Portopalo nnifsu huwa relattivament żgħir, dan ir-raħal jinsab viċin diversi siti storiċi. Barra minn hekk, Capopassero għandu fanal storiku u emblematiku. Meta tqalleb fil-kodba tal-istorja, issib diversi avvenimenti storiċi importanti relatati ma' Portopalo di Capopassero. Matul it-tieni gwerra dinjija, partikolarment fl-1940, Portopalo di Capopassero bħal ħafna minn sqallija kien parti mill-pajsaġġ strateġiku użat fil-Mediterran. Fil-waqt li ma kien hemm l-ebda battalja kbira ċentrata speċifikament madwar Portopalo di Capopassero, matul dik is-sena ir-reġjun kien influwenzat b'mod sinifikanti mill-avvenimenti tal-gwerra. Portopalo jinsab ħdejn il-ponta tal-kosta ta' xlokk ta' Sqallija u fil-fatt Portopalo jinsab viċin il-gżira żgħira ta' Capopassero u minn hekk ħal isem Portopalo di Capopassero. Din iż-żona hija magħrufa għal bajjiet mill-isbaħ li hawn, ramel debi, il-maċar daqs il-kristall, però mhux biss hawnhekk ukoll huwa magħruf għal flora mediterranja mill-isbaħ lis-sib. Portopalo ssib medda ramlija b'numru ta' bajjiet popolari. Fil-qrib issib ukoll l-Iżola delle Correnti. Dawn il-bajjiet huma popolari għall-awm u għall-isport tal-ilma. Iċ-ċarezza tal-ilma tagħmilhom ideali għal dawk li jħobbu jilbsu xi maskla tal-baħar u jesploraw dinja oħra. Viżitaturi ta' Portopalo jistgħu jgawdu firxa ta' attivitajiet, inklużi dawriet bid-dajes, sajt u esplorazzjoni f'riservi naturali fil-qrib. Iż-żona hija wkoll bażi tajba għall-esplorazzjoni ta' partijiet oħra ta' xlokk ta' Sqallija. Jien bħal dejjem inħobb naqsam magħkom punti essenzjali dwar il-postijiet li nkun qiegħed inżur. Hawnhekk f'dan ir-raħal tas-sajjieda wara nofsinhar jieqaf kollox. Kulħadd imur jieħu siesta. Jien din l-idea toġobni ħafna. Dik in-nofsija 3/4 mistrieħ tiswa mitqlu deb. Hawnhekk f'Portopalo di Capopassero il-ħajja terġa' tibda iswa l-ħabta tal-4 l-5 ta' wara nofsinhar meta n-nies tal-lokali jerġgħu jibdew jinġabru fil-pjazzett kif ukoll fil-kafeteriji sabiex jissoċjalizzaw.
Rrid naqsam ħsieb ieħor magħkom. Ħafna drabi n-nies iħawdu Portopalo di Capopassero ma' Portopalo li jinsab viċin Agrigento. Għalkemm it-tnejn jisimhom Portopalo, Portopalo di Capopassero jinsab 4 sigħat u nofs sewqan il-bogħod minn Portopalo li jinsab ħdejn Agrigento. Capopassero qiegħda fix-xlokk ta' Sqallija filwaqt li Agrigento qiegħda fil-punent. Portopalo di Capopassero huwa magħruf bħala raħal tas-sajt. Għandu tradizzjoni marittima qawwija u s-sajt għandu rwol sinifikanti fl-ekonomija u l-kultura lokali. Ir-raħal fih port żgħir fejn is-sajjieda lokali jitrakkaw bid-dajjes tagħhom u ż-żona hija magħrufa għall frott tal-baħar frisk tagħha. Żjara f'dan ir-raħal huwa impossibbli li ma tarax is-simbolu ta' dan ir-raħal, il-fanal ta' Capopassero, magħruf ukoll bħala l-faro di Capopassero. Dan il-fanal li jtidher ftit warajja huwa sinonimu ma' dan ir-raħal. Fanal mibni fuq gżira żgħira viċin dan ir-raħal, il-gżira ta' Capopassero. Ħamorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħankomplu nesploraw dan ir-raħal tant ħelu. Knockabout jirringrazzja lil Bħal kull faro ieħor, il-faro di Capopassero iservi bħala għajnuna n-navigazzjoni tal-bastimenti li qed jinnavigaw l-ibħra taż-żona. Il-fanal jgħin jigwida l-vapur b'mod sikur f'din ir-rotta marittima traffikuża. Dan il-fanal oriġinarjament imbena lejn l-aħħar tas-seklu 19 u minn dakinhar ilu parti importanti mill-infrastruttura marittima tar-reġjun. Il-post fejn qiegħed bħalissa hija spjaġġa dei Due Mari, punt strateġiku fejn inti tista' tieqaf u tammira dan il-fanal fuq il-gżira ta' Capopassero tant sinonimu mar-raħal tas-sajt Portopalo di Capopassero. Però mhux biss, hawnhekk sabiħ ukoll tieqaf u tammira il-Baħar Mediterran, kemm kapaċi joffri spettaklu bl-isfumaturi ta' kuluri sbieħ. Binja oħra ikonika f'dan ir-raħal huwa Kastell Tafuri mibni fis-seklu 15. Il-kastell imbena mill-familja Tafuri, nisel nobli b'influwenza kbira f'dan ir-reġjun. La darba tinżel ix-xemx u jibda l-lejl, it-triq prinċipali ta' Portopalo di Capopassero titrasforma ruħha f'żona pedonali, triq ta' divertiment adattata għall-familja kollha. U jekk żaqqek tkun vojta, żgur li ssib post fejn tiekol. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Clipper. There's tea, then there's good tea. Bridgepoint. Life flows on. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. For the love of food, golden drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Alpo Barista, great for coffee, good for you. Bridgepoint. Life flows on. Portopalo di Capopassero hija żona kostali fil-Muniċipat ta' Pacchino, fil-provinċja ta' Sirakuża. Hawnhekk ġejt biex ingawdi it-tranquillità. Hawnhekk ma tgawdix biss ikel tajjeb u baħar sabiħ, però wkoll tgawdi storja rikka. Hawnhekk f'dan ir-raħal tas-sajjieda wara nofsinhar jieqaf kollox. Kulħadd imur jieħu siesta,
Jien din l-idea toġobni ħafna. Dik in-naqra nofsija 3 kwarti wara nofsinhar mistrieħ tiswa daqs mitlu deb. Il-post fejn qiegħed bħalissa hija spjaġġa Dejdu Emari, punt strateġiku fejn inti tista' tieqaf u tammira dan il-fanal fuq il-gżira ta' Capo Passero tant sinonimu mar-raħal tas-sajt Portopalo di Capo Passero. Qiegħed Portopalo di Capo Passero, inqas minn siegħa bozzewqan mill-port ta' Pozzallo. Portopalo di Capo Passero huwa raħal żgħir fuq il-kosta ta' xlok ta' Sqallija magħruf għal bajjiet bir-ramel sbieħ, il-mijiet ċari u port xeniku u awtentiku. Portopalo di Capo Passero jinsab viċin il-belt ta' Pacchino li hija magħrufa għal prodotti agrikoli eċċezzjonali, speċjalment it-tadam tiegħu. It-tadam ta' Pacchino. Fil-fatt it-tadam ta' Pacchino magħruf ukoll bħala Pomodoro di Pacchino huwa ċċelebrat għal ħlewwa distintiva, it-toma rikka u l-kwalità għolja tiegħu. Binja oħra ikonika f'dan ir-raħal huwa Kastell Tafuri mibni fis-seklu 15. Il-kastell inbena mill-familja Tafuri, nisel nobli b'influwenza kbira f'dan ir-reġjun. L-arkitettura tal-kastell hija tipika tal-fortifikazzjonijiet Siċiljani medjevali, iddisinjat għad-difiża u intimidazzjoni. Dan il-kastell fih ħitan ħoxnin tal-ġebel maħsuba li jifilħu għall-assedji u attakki. Castello Tafuri joffri għarfien tal-perjodu medjevali ta' Sqallija. Iservi bħala tifkira fiżika tal-battalji storiċi tar-reġjun, il-bidliet politiċi u l-familji nobli. Il-kastell huwa parti sinifikanti mill-wirt kulturali ta' Pacchino u jikkontribwixxi għall-identità u n-narrattiva storika tal-belt. Castello Tafuri jipprovdi esperjenza storika aktar intima u inqas iffullata. Il-viżitaturi jistgħu jesploraw l-arkitettura tiegħu, jiskopru dwar l-istorja affaxxinanti u jgawdu veduti panoramiċi tal-pajsaġġ tal-madwar. Il-kastell jospita avvenimenti kulturali, reċti teatrali u attivitajiet edukattivi li jagħtu l-ħajja lill-istorja tiegħu. Dawn l-avvenimenti jipprovdu opportunità ta' impenn aktar profonda mal-passat medjevali għal ħajja moderna ta' issa. Għal dawk li qegħdin jippjanaw mawra hawnhekk fiż-żona ta' Portopalo di Capo Passero, waqfa Castello Tafuri hija rakkomandata. Ovvjament daw kollha li qegħdin jippjanaw li jieqfu hawnhekk sabiex jammiraw dan il-bini majestus huwa rikmandat li jaraw is-siti soċjali kif ukoll il-websites ta' dan il-kastell biex ikunu informati dwar il-ħinijiet ta' ftuħ, tours organizzati u nkella xi xogħlijiet ta' restawr li jista' jkun hawn għaddejjin. Waqfa Castell Tafuri ittik ħarsa miftuħa fuq l-esperjenza u l-istorja medjevali tal-gżira ta' Sqallija. La darba tinżel ix-xemx jibda l-lejl, it-triq prinċipali ta' Portopalo di Capo Passero titrasforma ruħha f'żona pedonali, triq ta' divertiment adattata għall-familja kollha. U jekk żaqqek tkun vojta, żgur li ssib post fejn tiekol. It-triq prinċipali jisimha Vittorio Emanuele. Fil-għaxija, din iż-żona ssir żona pedonali, ċentru ta' attività li tiġbed kemm in-nies tal-lokal kif ukoll it-turisti. U x'inhu l-aptit tiegħek? Kemm jekk sempliċement drink jew inkella ikla aktar elaborata, hawnhekk żgur ser issib stabbiliment li jolqot il-gosti tiegħek. Il-fatt li din iż-żona ta' kull filgħaxija ssir żona pedonali hija destinazzjoni ideali għal min qiegħed jivvjaġġa bit-tfal. Il-fatt li ma jgħoddux karozzi minn din it-triq tagħti iktar libertà sabiex it-tfal ikunu jistgħu jippassiġġaw liberament jew inkella jilagħbu fit-triq.
Għal daw kollha li jkunu Portopalo di Capopassero fix-xhur tas-sajf u jkollhom pjanat li jieħdu vantaġġ mill-bajjiet sbieħ li toffri din iż-żona. Fiċ-ċentru issib numru ta' ħwienet li jbiegħu aċċessorji u ġugarelli li jkollok bżonn biex tqatta' ġurnata fuq il-bajja viċin il-baħar u xorta żżomm ruħek attiv u ma tkunx monotonu. Hekk kif il-mawra tiegħi hawnhekk f'Portopalo di Capopassero qiegħda tasal fit-tmiema hawnhekk ngħid b'mod naturali li n-natura, il-kultura u l-istorja jingħaqdu flimkien bla xkiel sabiex joffru l-viżitaturi toma tranquilla u awtentika tal-ħajja Siċiljana. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilja li jmiss. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Da Vinci, prodott bnin u ġenwin. Beach Point. Life flows on.